4 mediċini li se jiswew lill-Gvern ma' 3 miljun euro fis-sena bdew jingħataw lil 14 pazjent f'Malta li jbatu bis-cystic fibrosis. L-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat dawn il-mediċini ftit inqas minn sena ilu u diġà qed jingħataw lill-pazjenti Maltin mingħajr ħlas. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Robert Abela qal li dawn il-mediċini huma investiment ieħor fin-nies li se jtaffu ftit mid-tbatija li ta' kuljum jgħaddu minnha il-pazjenti u qrabathom. Dr. Abela qal li l-ispiża ta' dawn il-mediċini li tlaħħaq il-200,000 euro fis-sena għal kull pazjent kienet limita lill-istess pazjenti milli jixtruha. U l-fatt li l-Gvern iżżied dawn il-mediċini fil-formularju tiegħu juri kemm is-settur tas-saħħa huwa priorità. Għal 14 il-pazjent f'kull sena se nkunu qed ninvestu s-somma ta' 3 miljun euro. Ammont li huwa xhieda fih innifsu ta' kif din il-mediċina hi impossibbli li jaffordja pazjent. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne spjega li dawn il-mediċini l-ġodda jibdew jingħataw sa mit-twelid tat-tarbija. Bħala kirurgu ta' tfal li għal snin twal ħadem fuq riċerka għal din il-kondizzjoni, Chris Fearne spjega kif is-cystic fibrosis kienet kundanna għal deċenji u tfal u żgħażagħ iqattaw parti kbira minn ħajjithom deħlin u ħirġin l-isptar. Il-mediċini li qegħdin introduċu llum jagħmlu qabża kbira l qudiem jollu ħafna il-life expectancy ta' dawn il-pazjenti, iżidu ħafna l-kwalità tal-ħajja, naqsu b'xi 80% l-bżonn ta' pazjenti b'cystic fibrosis illi jitlu fl-isptarijiet tagħna. Il-konferenza saret fil-binja ta' taqsima li tixtri u taħżen il-mediċini u l-apparat mediku f'pajjiżna, is-CPSU f'San Ġwan. U l-Prim Ministru fakkar kif minn barra l-150 miljun euro fis-sena li jintefqu għal-mediċini, fis-sena tal-pandemija ntefqu 110 miljun euro oħra biex jiġi miġġieled il-coronavirus. Irridu nkomplu noħolqu l-ġid biex ikollna iżjed okkażjonijiet bħal dik tal-lum. Għax m'hemm xejn nisbaħ mill-ħajja. Għalhekk irridu nieħdu kull inizjattiva biex f'pajjiżna kulħadd jgħix bid-dinjità illi jixraqlu.